Il-proċess ta' ratifika tal-protokoll li permezz tiegħu il-membri parlamentari fil-Parlament ser jiżdiedu b'18 mistenni jkun finalizzat sal-aħħar ta' dan ix-xahar bl-Assemblea Belġjana tkun tal-aħħar li tirratifika dal-protokoll li daħal bit-Trattat ta' Lisbona. Huwa mistenni li l-Ewroparlamentari l-ġodda jieħdu posthom fi Brussell ix-xahar id-dieħel. Fosthom hemm il-Malti Joseph Kuxkieri wara li Malta kienet allokata siġġu ieħor fil-Parlament Ewropew. Sa qabel ingħata dan is-siġġu Malta kienet il-pajjiż bl-inqas membri parlamentari Ewropej. B'dan is-sitt siġġu mogħti lil Joseph Kuxkieri Malta se jkollha l-istess numru ta' siġġijiet daqs pajjiżi oħra żgħar fosthom Ċipru u l-Estonja. Apparti s-sitt siġġu lil Malta li minnhom 4 huma tal-membri parlamentari Laburisti kienu allokati wkoll 4 lil Spanja, 2 lil Franza, l-Awstrija u l-Iżvezja u ieħor lill-Italja u r-Renju Unit. Fl-aħħar elezzjoni tal-Parlament Ewropew Joseph Kuxkieri kontesta wara li rriżenja mill-Parlament Malti biex jiġi kooptit fil-Parlament Joseph Muscat, illi kien inħatar mexxej Laburista.